Jiena nafek bħala bnidem vera rilassat, it-taħdidiet li dejjem kellna kienu dejjem chill malla speċa. Tip ta' bnidem li meta jkollok bżonn daqqiet il-ġim sibek taf kif. Imma mbagħad tipparteċipa fi sport li huwa violenti. Ekku. Ir-relazzjoni tiegħek tul ħajtek. Nibdew mill-infanzja tiegħek meta kont tifel, forsi l-iskola u forsi qabel max. Mal-vjolenza kif kienet? Jien għalija qatt ma kont naraħħa bħala violenza, għalija kont naraħħa bħala ġlied. Kif taf? X'inhi d-differenza bejn? Violenza meta tara l-ġlieda u tajt, għara x'qed jagħmlu msik hemm miskin. Jien għalija għaret jiġġieldu. Tifhem? Kienet xi ħaġa normali. Għax meta kont żgħir konna naraw il-ġlied ta' Mike Tyson jiena missieri fuq television ġlied tal-K1 fuq Eurosport u hekk. Stejjer ta' ġlied smajt ħafna allura jien għalija iżda kienet xi ħaġa normali. Ifhem. Ġifieri trabejt mal-pa taraw il-boxing fuq it-television. Eżatt. Kont tisma' ħafna stejjer, minn fejn kont tisma'hom dal-istejjer ta' ġlied? Sijiet tiegħi u hekk. Tal-familja. U mbagħad li fimni skola. Meta kont żgħir kont fil-kindergarten u hekk u l-ewwel sin tal-primarja kienu jaqbdu miegħi ħafna nara bullying u fil-fatt għalhekk kienu ħaduni il-karate meta kont żgħir ta' fuq. Biex nitgħallem li defendi ruħi. Meta mort id-dar eżempju muġuh buġieħ ta' ras għax waqqani tifel u ħabbat li rasi mal-art. Missira għalli jekk għada teġdiġ id-dar. U ma tkunx tajtilu l-ura, jikibru ġaqbat miegħek, ħantik jiena. U mbagħad ovvjament mort. U flok ħallejtu jibdew bat inti jiena mill-ewwel. U kif marret? Affarijiet ta' tfal. Fimni marretu, għaddit ma l-oħrajn, head mistress. Imma sama missirek għallek isma' għadha xi tmur u titpattilu da. Għal dak it-tifel x'kont tħoss, kont tibża minnu?